L-għunet natiħar l-professur Karm Borċu l-tim tiegħu tal-Osservatorju Nazzjonali għall-Għejxim Dinjità għal din it-tieni riċerka l-lum ħankun qed nippreżentaw għal-konsum pubbliku ħanajdu hekk minnaħa tal-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà. Għalhekk huwa tassew pjaċir tiegħi li nilqakom għat-tnedija tal-ewwel studju ta' riċerka mill-Osservatorju Nazzjonali għall-Għejxim Dinjità. L-Osservatorju huwa wieħed mill-5 entitajiet ta' riċerka li jaqgħu taħt il-kompetenza usa tal-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà li taħdem biex tidentifika, tiżviluppa u tippromovi il-ġid fost il-persuni li jgħixu f'Malta u f'Għawdex. L-Osservatorju għall-Għejxim Dinjità ġie stabbilit bil-għan li jaħdem biex jippromovi ħajja dinjituża għal kulħadd. L-għanijiet tiegħu huma l-involviment kritiku barfin, il-monitoraġġ tal-progress lokali u l-ġenerazzjoni ta' data empirika dwar kwistjonijiet ta' esklużjoni soċjali, kulturali u ekonomika. Il-pubblikazzjoni ta' riċerka li qed tiġi mnedija llum tesplora r-rabta li teżisti minn dejjem bejn it-tluq bikri mill-iskola u l-impatt tiegħu fuq il-ġid. Bonġu Ministru, skużani, għax ma ngħidx, ma ġara xejn. It-tluq bikri mill-iskola huwa wieħed mill-indikaturi soċjali tal-faqar u l-esklużjoni soċjali. Dan jeddet b'mod serju id-dritt fundamentali tal-bniedem li kull persuna tgħix dinjità u jippreżenta ostakolu sinifikanti għal ġid. Jillimita n-nies għal firxa id-djaq ta' żlied tal-ħajja u jżid ir-riskju tagħhom li jbatu minn deprivazzjoni ekonomika u marginalizzazzjoni soċjali. Dan kollu għandu effetti devastanti fuq il-ġid fuq livell personali, komunitarju u anke soċjali. F'Settembru tal-2015 kont preżenti fin-Nazzjonijiet Uniti fejn ġew approvati b'mod unanimu u daħlu fis-seħħ l-għanijiet globali għall-iżvilupp sostenibbli, l-SDGs. Flimkien ma' mexxejja oħra dinija impenjajna ruħna il-pajjiżi kollha l-17 il-għan fil-15 sena li ġejjin, ġifieri l-iskop li nilħu propju l-għanijiet li qegħdin irrappreżentaw qudiemna is-Sustainable Development Goals. Wieħed minn dawn l-għanijiet huwa impenn sod biex niżguraw edukazzjoni ta' kwalità, inklusiva u ekwa u biex nipromovu opportunitajiet ta' tagħlim tul il-ħajja għal kulħadd. Ħadd m'għandu jitħalla lura. Il-miri biex nagħmlu dan l-għan realtà jridu jkunu ċari u jridu jqisu wkoll ir-riċerka eżistenti dwar dawn il-kwistjonijiet biex inkunu evidence-based, sabiex l-istrateġiji jkunu bbażati fuq l-evidenza. Dan l-istudju ta' riċerka jippreżenta analiżi tal-istatistika fil-font ta' rabtiet li jeżistu bejn it-tluq bikri mill-iskola u tnaqqis fil-ġid. Dan jistabbilixxi li huwa analiżi komprensiva li tirrelata l-kwistjoni ta' tluq bikri mill-iskola ma' aspetti differenti tal-ġid, fil-waqt li tesplora kif tal-ewwel iħalli impatt fuq tal-aħħar abbażi ta' evidenza tar-riċerka. Ta' bilħaq din l-evidenza hija kruċjali u trid tiġi kkunsidrata sabiex it-tluq bikri mill-iskola jiġi ittrattat b'mod konkret. Dan irid jiġi indirizzat mod xieraq sabiex il-konsegwenzi negattivi tiegħu ma jibqgħux jippersistu fost ġenerazzjonijiet preżenti u anke futuri bħala parti minn ċiklu sfortunat u vizzjuż ta' faqar. Minn barra l-assoċjazzjonijiet qawwija mal-faqar dal-istudji juru wkoll li jitluq bikri mill-iskola huwa marbut ma' evalwazzjonijiet suġġettivi u foqra tal-ħajja personali, funzjonament inqas effiċjenti fil-ħajja ta' kuljum u esperjenzi aktar frekwenti ta' emozzjonijiet negattivi. Huwa evidenti f'din l-analiżi li b'mod ġenerali persuni li jifqu mill-iskola qabel iż-żmien huma anqas kuntenti u sodisfatti fil-ħajja tagħhom. Iħossuhom anqas ottimisti dwar il-futur tagħhom u jesperjenzaw aktar spiss sentimenti ta' esklużjoni soċjali. B'xorti tajba jidher li hemm indikazzjonijiet pożittivi. Dawn l-aħħar snin Malta
esperjenzat waħda mill-aktar rati maġla ta' tnaqqis fost persuni li jifqu mill-iskola qabel iż-żmien fl-Unjoni Ewropea. Huwa importanti li nkomplu f'din id-direzzjoni. U għal din ir-raġuni rridu nibqgħu niżviluppaw l-arfien tagħna dwar l-aspetti komplessi ta' dan il-fenomenu. Rridu nibnu għalhekk fuq il-ftehim eżistenti tagħna ta' għaliex in-nies jifqu mill-iskola qabel iż-żmien u nittraduċu dan fi sforz tanġibli biex niżguraw li kull tifel u tifla jibqgħu l-iskola u jaċċessaw id-dritt fundamentali tal-bniedem tagħhom għall-edukazzjoni ta' kwalità. Għal dan il-għan nittama li s-sejbit ta' dan l-istudju dwar it-tluq bikri mill-iskola jkunu jistgħu jiġu tradotti f'impenn rinforzat għal ġlieda kontra t-tluq bikri mill-iskola u partikolarment fid-dawl ta' evidenza msaħħa li turi r-rabta tiegħu ma' tnaqqis fil-ġid. Qed isir ammont kbir ta' xogħol permezz tal-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà biex niżviluppaw u nippromovu l-ġid, filwaqt li niżguraw li l-kunċett ta' ġid jibqa' fuq quddiem-nett tal-Aġenda Nazzjonali. Għalhekk nitlobkom tieħdu din l-evidenza magħkom u tmexxuha l quddiem billi tapplikawha fil-ħidma tagħkom stess f'dan il-qasam. Flimkien irridu nirsistu sabiex niżguraw li l-esperjenza edukattiva tkun ta' sodisfazzjon u relevanti biżżejjed biex nelbu ir-raġunijiet li jwasslu għat-tluq bikri mill-iskola. Ir-raġunijiet għat-tluq bikri mill-iskola huma differenti għal kull tifel u tifla individwali u għandna r-responsabilità għat-tfal kollha biex nidentifikaw dawn ir-raġunijiet u nappoġġjawhom biex jibqgħu fis-sistema edukattiva għal aktar żmien possibbli. Flimkien nistgħu nieħdu sehem biex niżguraw il-ġid ta' kull tifel u tifla f'pajjiżna. Nirringrazzjakom.